Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Welcome, Kyle. Thank you tal-istedina. L-qalb kollha. Aħna llum ħanitkellmu fuq xi ħaġa li se ħloqt naqra kontroversja fuq anti żgħira. Fuq l-AI, specifically l-AI fil-mużika. Yes. Naf li kien hemm portals li kwotawk, forsi ma kwotawkx bl-iktar mod sħiħ biex joħroġ l-argument tiegħek. Eżatt. U naf ukoll li 99% jaraw inti għandna views differenti fuq is-suġġett. Jista' jkun mhux daqshekk din il-bot, imma jista' jkun. In general, insa l-AI fil-mużika. L-AI in ġenerali inti taraħ bħala għodda li għandha iktar tajjeb jew għandha iktar ħażin kif tara? Mela, jien qabel ħafna ma sikkina. Istraħatti li minħalqi. Kont ħanejt f'kollox hemm it-tajjeb u l-ħażin. Tipo jiena dejjem nemmen illi it's a matter of id-deċiżjonijiet li ħajjagħmel l-uman minn dak it-tul. Jiġifieri da bħal Facebook, bħal Instagram, bħal TikTok. Hemm ħafna affarijiet ħżiena li qegħdin x'in il-kelma. Li qegħdin ikissru ċertu aspetti fis-soċjetà, però jiena għalija sibtom ta' użu f'sens ta' networking fil-mużika. Bis-saħħa tagħhom stajt tipo naqbad it-touring, ġifieri nsifer indoq il-mużika, mumma nista' nippromoti għall-mużika tiegħi, ġifieri hemm ħafna affarijiet sbieħ fejn anke ltqajt ma' mużiċisti through social media bażikament. Issa l-AI l-istess ħaġa, jiena l-AI ma narax li hija xi ħaġa ħażina, anzi pjuttost illi meta xi xarejn ilu weħilt fil-karozza literalment it broke down u spjegajt il-ChatGPT x'inhu jiġri, kont qiegħed fil-bypass ta' San Pawl u dak kien xi satejn ta' filgħaxija. Sorry, satejn ta' filgħodu jiġi. Ġifieri ma kien hemm ħadd u ma kellix abtiet noqgħod nistenna 3 kwartijiet ħanarek ma nistax insolviha jiena biċ-ChatGPT. Għetlu x'in il-problema, spjega li kollox u ħadmet. Irnexxieli, ġifieri. Ġrat li xi ħaġa kważi identika, għandi electric car naqra stramba. U kif jinqala xi ħaġa noħoqha taf sormiex kif tmiss spejjeż ta' electric car ħannina Madonna. Spjegajtlu x'in iċ-ChatGPT għalli it-topja l-brake fluid. Mortant il-mechanic it-topja ħuli għatlu kemm għalli xejn. Literalment kif tafajk bit-tazza, żarmajta jien il-karozza. Istra! Ħadmet. Kieku ħadd għand l-aġent. Maruf kemm ħalli l-oħjar ma nsemmiħ xax. Yes, diki, ekku. Ġifieri f'dak is-sens tipo hemm ħafna affarijiet li huma ta' kwalitajiet u kważi tant kemm hemm affarijiet pożittivi li huma naqra scary to a certain aspect, you know. X'tara negattiv imma? Issa, l-unika ħaġa li nara negattiv illi bħal dejjem huwa ħanitkellem specifically fuq il-mużika. Fej jagħmluha faċli illi il-persuna jista' jabbuża min-nies. Jagħmluha vera faċli, sa tgħidix ġifieri jagħmluha vera faċli. Pereżempju, f'sens ta' li m'hemmx regola jew xi tip ta' liġi li pereżempju fuq Spotify jekk inti tikkrea artist li mhuwiex vera ma tikkrea through AI u qed tagħmel il-mużika through AI. So this is all AI generated bażikament. L-isem
tal-artist huwa AI generated, il-lirika AI generated, kollox AI generated. U Spotify li tagħmel it verifies it as an artist. Illi jiena hemmhekk fej U nibda speċifikament li tara ħażin fiha. li il-persuna u qed jiftaħ ovvjament through the streamlines, għax da issa nitkellem fuq di l-istorja. Imma da hemm artist li jismu Breaking Grust fuq Spotify li mhuwiex uman u għandu 2 to 3 million monthly listeners. Ġifieri da qed jaqla xi ċertu tip ta' revenue. Issa illum il-ġurnata wara ftit ġimgħat indunaw li kien AI u dal-affarijiet u hekk. Jiena il-problema eżattament tiegħi mhijiex illi Meta tajt indunaw li kien AI, ġifieri u kienet jagħmel xi ħaġa kontra terms ta' Spotify biex ma kienx qed jagħmel xejn kontra terms għax m'hemmx regoli, m'hemmx xi ħaġa. I mean, fil-verità sa ċertu punt, suppost meta inti qed tagħmel distribution tal-mużika, suppost tista' bil-fors tista' tagħmel, mhux bil-fors, sorry, bil-fors tittażel jew hekk mhijiex AI generated jew le xi ħaġa hekk. Insejt eżattament ma tantx dilettant ta' Spotify ħankun onest, mhux il-platform li nuża biex nisma' l-mużika. Jiena nfatti bil-mod jiena l-unika raġuni li qiegħed fuqha għax jiena artist għadni li tipo għadni ma tantx kif għabat ngħid il-mużika tiegħi għadha ma tantx hija magħrufa internazzjonali. Ġifieri sissa Spotify meta jiġu għal editorial playlist u dal-affarijiet u pitching u hekk, it helps a lot to generate more people and streams and possibilities of touring u dal-affarijiet u hekk. Sissa dak għadu l-platform li huwa naqab saħħtu. F'sens ta' streams li ħajġeluk taqla revenue, forget it, anzi pjuttost jagħmlu lar. Li hemm Meta tajt da kellu 2 million streams, nafu bejħu ieħor xi sarra fi flus 2 million streams. Issa, so mhux ħafna, però li 2 million minix ċert eżatt, imma jien pereżempju kelli band jisimha Placard Project, kellna forsi 1000 monthly streams ġilli ankan konna naqalaw forsi xi 3 cents a year. Xi ħaġek, dak iż-żmien, xi ħaġek. Jew xi 20 cents a year. YouTube ħafna ħjar. Le, YouTube. Jiena nirrekkomendi l kulħadd imur fuq YouTube. Everyone should go on YouTube. Infatti minn hemmhekk konna nagħmlu l-iktar flus minn fuq YouTube. U through a distribution, għax ovvjament tipo YouTube Music ma jidirlix li tista' taqbad tapplodja il-mużika tiegħek fuq YouTube Music. Bħalissa ishom qed jamalgamawhom. Yes. Affarijiet li huma mużika jiġu recommended fuq YouTube Music. Eżatt. Fl-opinjoni tiegħi tagħmel ħafna iktar. For sure. Hemm Tidal, hemm ieħor li nsejt x'ismu, imma dan meta inti qed tisma' dajsu bħal Spotify, ġast l-unika differenza li l-streams u l-flus qed imorru 100% kollha lejn l-artisti. All right. That's the only difference. Which is great. Spotify just għadu platform saħtu li inti tkun recommended fuq playlist l-u rejsu fuq ħafna. Melux right data, ma nafx jekk xekkirutu, ma nafx forsi jekk ħażin t-korreġini li actually Spotify qegħdin jippuxjaw artisti n-vertit komas li huma AI minħabba li jifrankaw mill-li ħalsu artisti ta' vera. Sure. U apparentament, out of 3 million songs, xi 700,000 biss kienu mhumiex AI. Yeah. Il-bqija. Which is still, yeah, which is still a lot. Ġifieri tajba d-data li għandi ġifieri. Yes, ħaġek. Jena sa ċertu punt m'għandix fis-sens moralment għandi problema, imma ma tantx għandi problema jekk in-nies illi qegħdin jisimgħu AI generated music jafu li qegħdin jisimgħu AI generated music, għax da bħal kwalinkwa mużika. Jiena
mux dilettant ta' Kanye West per eżempju, jew ta' Taylor Swift, għalkemm napprezza il-mużika tagħhom. Jiena le, sorry. Fis-sens li napprezzaw li meta naraħħom live daw l-artisti jġibu mużiċisti tal-bliħ. Live hija xi ħaġa totalment differenti. U l-fatt li actually qabdu mużiċisti tal-ġen u live is a whole a bit of a different experience. Però it's not my cup of tea. That's why I don't listen to it. Da bħal AI generated music, it's not my cup of tea, so I'm not going to listen to it. Sissa qegħdin ngħidu l-fatt li isa kwistjoni ta' onestà aktar minn xejn. That's all it is għalija. Jiena il-fatt illi Ġifieri jekk ikun hemm Spotify mifquh AI generated music li n-nies jafu li AI generated music. That's fine. Ġifieri mhix kwistjoni ta' qed jisirqulna il-flus li suppost ħadna. Il-ħaġa li s-ser ilu għaddej fil-industrija tal-mużika. Żgur. Tipo il-problemi ilu għaddejjin anka f'sens ta' jiena autotune ila xi ħaġa għaddejja, tipo meta għandek artisti illi fil-verità ma jafux ikantaw xejn għadin jużaw autotune. Issa jew inkella għandek program li hu aktar naturali u jsejħulu l-Melodyne. Issa minn flok per eżempju, Melodyne joħodlok is-sejjat biex toqgħod tirranġa u ġibhom naturali u dal-affarijiet. Play-AI, it's a click of a button. L-unika ħaġa għandek naqra żgħira timbru tal-AI fuq. U ma da anke Melodyne għandu ċertu tip ta' timbru li jisek tinduna. Għandu per eżempju, jiena xi kultant joġobni l-ħoss tal-Melodyne għal ċertu diski li huma iktar fid-dinja tal-pop. Tużaħ bħala strument. Strument more than anything. Iġifiri, jiena ma tinkwetanix ħafna dil-ħagġa tal-AI, għax l-affarijiet ilhom sejrin zmerċ. Ġifiri l-AI just... Enti issa tajt iktar għallat kummerċjali qisu minn... Mux kummerċjali biss, anka għaw artisti, per eżempju, fid-dinja tal-jazz, fej emmek jena iktar inħossa il-background tal-jazz minn fejn u ġej iktar minn post autentiku, honest, ġej minn ċertu tip ta' weġa wkoll u għadu hekk il-jazz taħseb? Illum il-ġurnata ġie naqra iktar commercialized. Illum il-jazz at least l-artisti li qed nara ġejjin qed nara din id-dinja ta' Instagram artists illi kollha stradin jinstemaw l-istess. U kunu muġiċisti tajbin, don't get me wrong, they would be great, they would be killing it, imma mux xi ħaġa li istra ħadd mexxi hawnhekk għax tgħid istra. Inħoss li tipo hemm ċertu tip ta' formula biex ikollok ċertu tip ta' likes u ċertu tip ta' views biex inti tkun tista' tiġi konsidrat fl-industrija u jista' jkollok ċertu tours, jista' jkollok iktar vantaġġ li tiltaqa' ma' artisti li huma kbar, muddoq magħhom u tibni l-karriera fl-istess ħin. Jiena nħobbu l-jazz, ma nistax ngħid li vera ntis fix-xena, nkun onest. Tisma' eżempju li Berkeley llum messaġġ huwa club. Inti tmur fejn? Berkeley University. Yes. No, inħoss li anka kreattivament ġifieri forsi qegħdin jażlu affarijiet biex isom iktar business No, it's business. Ara, jiena marriċ. U m'għandax taqsam xejn li għaj fuqha. Le, m'għandix taqsam li għaj fuqha. When it comes to music college għal dak l-ammont, aħna qegħdin ngħidu around 100. Ara, jien niftakara xi 7 snin ilu kienet xi 150,000 a year. Manhattan il-jazz school in Manhattan, mhux Berkeley, ma Berkeley naħseb kien ħarira aktar. Għal dawk il-flus kollha li tittonfoq u għal-riżultat li qed ikollok jien naraħħa naqra ta' scam il-biċċa tax-xogħol. It is a bit of a big scam. L-unika ħaġa li forsi qed ħallas huwa bil-fatt illi inti studjajt fl-Amerika ġo skola li hija magħrufa u li ħarġu fis-70s artisti vera kbar minn hemmhekk u anke aktar later on. Però in-nies illi marru jistudjaw hemmhekk stess li stess ħaġa jgħidulek illi tipo min tixħa ħatiħu xi ħaġa
ta' valur bħala artist. Ħatiħu għarrajt hemm l-edukazzjoni, imma naqamejta l-ħaġa u jisom joħorġu l-istess prodott ukoll. Infatti hemm artist jismu Marvin u studja hemmhekk u jgħid kontra ħafna Berkeley ġifieri. U jdoq ġifieri meta nisimgħu qed nifhem għal xi huwa frustrat għax jinstema' l-istudja Berkeley. Il-host tiegħu it really sounds like it. U anke mbagħad hemm dil-ħaġa ta' chops, ta' drummers, it's all about the chops u hekk, which is all great. I love seeing it and all that. Imma is it really music? Is it for the sake of chops? Is it for the sake of showing what you can do? Or jisu kulħadd etikejjel il-pasisa. Diki, that's u l-mużika aktar ma jaddis iktar sirt nara ħastra the competitive. I mean, minn dejjem kienet hekk, imma it's a dog eat dog world, eh? It's a very dog eat dog world. Tipo kulħadd jisu he's trying to catch the trophy, tipo. Minn flok qiegħed jiffoka kif għandu jibni lilu nnifsu bħala artist, u minn flok kif għandu jibni lilu nnifsu bħala uman. U nemmen li di ukoll edha tkisser naqra nies ukoll. U jiena wieħed minnhom inkluż ġifieri xi kultant li mentalment. Bis-sens li taqta' qalbek jew kif? Mhux li taqta' qalbek, imma it's very toxinating. Okay. Għax bħala mużiċist u artist li jiena nagħmel living out of it. Jekk isek ma datattax għal ċertu affarijiet bħal social media, għall-eżempju, u iżżomm ċertu tip ta' social presence, it gets very hard. Issa jiena minix dak it-tip ta' persona li nħobb nżomm is-social media presence, nipreferi nżomm il-practice tal-instrument għaddej kuljum. U l-ħaġa li social media presence ma tgħidx li just u hija kemm titfa' video, jieħu s-sijat. Oh, fucking right. Tieħu s-sijat għax inti jekk titfa' xi ħaġa fuq is-social media, mbagħad titfa' xi ħaġa ta' valur. Daw l-affarijiet jieħdu ħafna ħin mill-ħaġa li suppost inti qed tagħmel, li fil-verità anta tqatta' l-ħin mal-instrument. U forsi jkollok naqra ċans mal-familja wkoll u mat-tfajla u dal-affarijiet li huma importanti daqs il-craft tiegħek ukoll. Hekk mhux iktar, diki. Allura, fej jidħol AI, ma taħsibx li long term ħajamel ġid eżin, ħanispjegalek. Mela, jekk kulħadd għandu l-istess palett, kulħadd ħajnstama l-istess. Yes. Ġa qiegħda kważi llum, kullhom ħadd għandu l-istess fucking plugins, kulħadd għandu l-istess hardware fis-sens. Ġa nara problema daqsxejn żgħira llum jiena, anke li kollox madonna tkun polished. Yes. Ma taħsibx li long term min għandu vuċi autentika ħajispikka f'dinja fej l-AI hija n-norma? Jispikka? Eżin, għandik eżempju. Jiena l-AI jinqablu ma' eżempju noodles tal-pakket. Okay. Fakken tajjeb, kultant. Majtik il-kanser, bro. Kultant tajta għandi aptit noodles tal-pakket. Ma bat meta tikol xi ħaġa ġenwina tajt. Ramenek tipo. Taħseb li hemm ċans jiġri hekk? F'dinja fej bħalissa jiena lija il-mużika ta' dal-aħħar 15-il sena ma nistax nifhem fejn sejrin. I get you. Anzi, dal-aħħar ftit jisu wara COVID, ma nafx ġara, jisu, speċa, issa jien ma tantxina intis fid-dinja tal-pop, jien aktar, jgħed fid-dinja tal-pop għax tipo namela bħala session work, imma jien aktar fid-dinja tal-jazz fusion u affarijiet hekk. Pero fid-dinja tal-pop, rajt naqra artisti bħal Chappell Roan, Billie Eilish ukoll, għamlet naqra affarijiet, u Justin Bieber. Issa jien Justin Bieber kuħa naqla. Imma Justin Bieber riċertament għamel l-aħħar album. Qed tistra wow, all right, u qed jaħdem ma' artisti vera kbar tajbin.
tipo mużiċisti vera tajbin. Taħseb li l-AI ħajjati gambetta dal-proċess li forsi beda, jew forsi ħajjejn? Ara, il-ħaġa li din dejjem naqa għal-fatt li illum il-ġurnata anka qabel l-AI kienet a thing, xorta kienu kind of jamluha fid-dinja tal-pop li morru għand producer, ikantaw tnejn tipo, il-dokumentarju ta' PDD, ma nafxek ma rajtux. Li għadni le. Ma bażikament da kien tipo, he used to sell, he had a record label u tipo, he was considered as an artist imma he was not a good artist one bit. Tipo da jaqbad laqwa artisti, ikantalhom erba' affarijiet tipo, u ġilli il-producers li ħallas li huma kxili mużiċisti għattaw il-sijat miegħu biex jirreppja xi ħaġa tipo kif suppost. Tipo kif suppost. Ġifieri issa minflok PDD kieku imur għan producer jqgħod idum daw is-sijat kollha. Ikanta u imur fuq Suno, refine it. U daqshekk. Eżempju, millux kont qed nara xi ħadd li ħadem ma' Kanye West. U apparentament meta il-mod kif jaħdem huwa vera fakar interessanti. Qabbat 8 artisti 10 jagħmlu a song. Jirċievi l-10 sessions, jgħid jogħġobni id-drums ta' da, il-baseline ta' da, qabbat il-ħadd jgħid isma' għamel li mashup. Talaq l-iktar affarijiet li jogħġbuna. Jerġa' jaqbad dik is-song, jerġa' jibgħatha għand 2-3 fis-sens huwa differenti minn AI. I don't think so. L-AI l-unika ħaġa li qed tagħmel qed ġest tagħmilha ħafna iktar sempliċi u iktar quick. U li tipo it's much more of a click of a button. Jiġifieri għalhekk ma tinkwetanix għax diġà ssir just l-unika ħaġa diġà ssir l-unika ħaġa li just we're narrowing time down. Tipo u money. It's gonna be cheaper for people to do it. And more money for the people who are generating and making the AI tipo. Jiena naħseb fuq il-livell artistiku minix inkwetat. Laqqas jiena ta'. Imma fuq il-livell finanzjarju iwa. Għax fis-sens record labels speċjalment fis-snin reċenti lejm tagħhom huwa letteralment li jagħmlu l-flus. Yes. And that's it fis-sens. That's it. Yeah. U inti x'tinkwetak eżatt finanzjalment ġifieri li tipo it's going to take their job li record labels taħseb? Ara, meta eżempju, jekk inti għandek Spotify jew Apple Music jew fis-sens diġà għandi xu jiena bl-Atmos eżempju. Yeah. Teoretikament hija xi ħaġa eċċezzjonali fil-ħajja vera ma tagħmilx sens. Yeah. Għax inti ma tistax ikollok it-track għandek bżonn id-decoder li huwa biss ta' Dolby. Eżatt. Ġifieri insiba mhux bħal meta għandek MP3 jew WAV tista' tdoqqa kull imkien fejn trid. Eżatt. Ġifieri inħoss li ċertu labels li kontroll li għandhom influenza fuq platforms kbar taddi tagħhom, ġifieri jekk jilbu il-business model tagħhom minn artisti għal AI, il-major platforms ħajpushjaw l-iktar ħaġa li tagħmel flus. L-iktar ħaġa li tagħmel flus, ekku. Issa imbagħad hemmhekk. Ma nafx kif niġġielidha. Jien naħseb ma naħsibx li hemm xi mod li tista' tiġġildilha għax u ma naħsibx illi huwa inkwiet lanqas. Għas simpliċi raġuni, issa jew id-dinja vera ħat ispiċċaw tipo in-nies vera ħajiet il-fuqa u tipo f'sens ta' li n-nies vera li tipo mhux ħajkunu jridu jibqgħu jisimgħu mużika autentika. Ħafna min-nies tipo. Le, assolutament le, imma kif jistgħu. Imma mbagħad għax jinċentivaw komplet tagħmilha finanzjarjament dik. Kif? Eżempju, jekk għaw percentaġġ ta' nies, let's say għaw 50% ta' nies li jixtiequ jisimgħu mużika autentika li ma jinteressahomx mill-imbarazz ta' Eżatt. Inti li tixtieq tagħmel il-mużika autentika. Kif tista' tagħmlu x-xogħol tiegħek? Kif tista' actually titħallas biex inti toffri l-prodott dik li hemm. Issa
Eżempju, għaniħdu minn dal-podcast. Dal-podcast huwa 100% finanzjat mill-viewers tagħna. 100%. Eżatt. Through Patreon u through il-YouTube ads, events li forsi nagħmlu. Taħseb li dak huwa l-futur tal-mużika ma li l-kontroll ikun 100% fidej il-listeners? Ija, ta'. Fis-sens jiena naħseb illi dejjem kienet hekk għax anke mir-record labels, ir-record labels xorta mill-consumer qegħdin jagħmlu l-flus. L-unika ħaġa li għandhom ir-record label għandhom il-kuntatti u għandhom is-saħħa biex ikunu jistgħu jifirxu l-mużika tiegħek fuq ċertu tip ta' radios biex ikun hemm iktar nies li jistgħu jisimgħuk. Però at the end of the day jien naħseb xorta li kieku kellek tkun artist independenti u tispiċċa ikollok biżejjed followers u daw il-followers qed titfaħħom fuq YouTube, qed titfaħħom per eżempju fuq Tidal, qed tagħmel il-Patreon u dan l-affarijiet u hekk. Jien nemmen li that's the way. U naħseb xorta hija hekk either way, anka kiet ma' record label, ġast l-unika ħaġa l-flus tal-YouTube u l-affarijiet qegħdin flok jiġu kontrollati minnek, qegħdin jiġu kontrollati mill-label. U l-label mbagħad qed tifrex il-percentaġġ għall-artist. Mhux kollha jaħdmu l-istess ovvjament il-label, għax minnhom labels ġas joħsulek ħsieb il-PR u inti taqla the full rights of your music, tipo, you get the full royalties. Tipo. Sesta semmejna eżempji li huma pjuttost black or white, jew mużika autentika, jew mużika li AI. Eżatt. Hemm ukoll it-triq tan-nofs. M'għadux kont qed nisma' il-għana f'podcast laqas intervista ħafna artisti Nashville li għamlu, literalment jagħmlu id-diska through AI, Suno, jew whatever, u jerġgħu iddoqqu li tihom Suno b'istrumenti vera. Okay. Issa, dik meta tiġi eżempju jekk nagħmlu mod ngħidu smaħa toħroġ liġi whatever xi sejħilha li mużika li hija AI għandha tkun labeled bħala mużika AI. Eżatt. Hawnhekk fejn daqsxejn. Mela, jiena naf xettejt fejn qed tiġi naqra vague. Ara, jiena għalija jekk wieħed pereżempju krea l-mużika sewwa u għamelaw il-mużika whatever, kreaħa, u għal issa nixtieq naqbad per eżempju minn flok immorant producer biex jimmix jaħħili, master jaħħili, ħanaqbad l-AI, jagħmel il-mixing u l-mastering u tipo. Jiena mek, I don't see why it should be classified as AI. Mek naqbel miegħek. I don't see why. Ma jekk tkun melodija ġenerata through AI, mbagħad jinaqbad il-gitarra u daqqejta enti. Ara, emmek ara, jiena moralment dik vera ma naqbilx magħha, jkun f'sitwazzjoni fej kelli proġett u għamlu ili dik il-ħaġa u tlift moħħi. Tlift moħħi, le, vera, tlift moħħi, ġifieri. Għax tipo, bħala artist li jien ikkonsidrani li jien artist kreattiv li tipo I'm hungry ġifieri for creative, inkun irrid għandi fjamma u ġew li nkollu rrid nikrea. Allura kittini xi ħaġa li diġà qiegħda hemm tipo in a creative environment. So mhux li tipo għax dan ġieli pereżempju I get hired li tipo xi ħadd jiktib li l-mużika u tipo jena rrit indoqqa kifini. That's fine, that's okay. Pero jekk qed tagħmilha in a creative environment fejn aħna suppost qegħdin nagħtu l-input tagħna u on top of it mhux qed tiġi inti bl-materjal ma tiġi l-AI. Jena għalija that's a no-go. Għalija, personali. Imma dak kif kont qed ngħid issa li tipo jekk l-AI tak l-idea da jista' jkun hemm persuna li tak l-idea. Tak idea, tipo, jgħidlek, prova di għal-mużika tijak. Id-doqqa inti u tipo, issa jow tikkreditjaħ lilu. Issa jow tikkreditjaħ lilu, jow nkella ma tikkreditjaħx li dis issir ħafna u koll, ma naqbilx maħħa ġifieri. Pero, il-ħaġa. ċertu stanzi fejjek ħadd ma jgħidlekx, kif il-lost? Diki, pero dik xorta
qed nifhem x'qed tgħid x'inhu l-line, imma jiena lija dik għadha mhix xi ħaġa eżattament li tinkwetani wisq sal-aħħar, għax għall-inqas jekk l-AI ivvintatilu, għall-inqas qed jipprova jdoqqa hu. Għall-inqas u qed jaqbad il-kitarra jew il-pjanu jew id-drums u qed jitallima hu u ipprodiġija hu għall-inqas. So ġitu idea tatilu l-AI li sa ċertu punt ukoll l-AI l-idejat li qiegħda tik hija generated mill-affarijiet u l-mużiċisti li jagħmlu dana. Illi again jiena u jista' jkun I may be wrong, imma għalissa moralment u kif naħseb u anka bil-valuri li għandi ma tantx tħallini niftaħ għal dik id-dinja u ma nħoss li għandi għalfejn għalissa. Jena naħseb li inti artist li żviluppajt il-ħost tiegħek u l-ħost tiegħek qed jevolvi matul il-mixja tiegħek fil-mużika. Eżatt. Jien naħseb li kieku xi ħadd bħalek juża l-AI tagħmel disservice lilek innifsek fis-sens. You know, tipo fis-sens I mean at least jiena kont blessed u lucky illi ta' żgħira tipo ġa kont fil-mużika u kelli ċertu sustanzi, mhux sustanzi, ċertu ċirkustanzi li ġraw li fil-ħajja tipo il-mużika kienet dik il-ħaġa li l-istajt istranati ħafna ħin għalija. Però biex narġa' mmur għal dik il-ħaġa li saqsejtni, il-line li nara fej inti qed tiġġenera kollox bl-AI illi laqqas qed tisma' artista vera. Hemmhekk jiena nħossha naqra it's a bit too easy to mislead people and for people għax dam Breaking Rust tipo spiċċa top 1 country music in America. Country għandi. Yes. Mibeda, assolut. Jena li country huwa diska waħda riċiklata. Ġviri, mux tab xej li it's the easiest li sunu joħloq eżempju bħala country. Yes. Jena il-fatt li jistra per eżempju fuq Instagram, għax għandu Instagram page u kollox dal-artist li mux ta' vera. Mux għat jikteb. Xer minni. Mux għat jikteb li huwa AI artist, pero fuq Google jek tikteb issibu AI artist. Pero fuq Spotify verified artist jgħat illi Xinti tamil verification tal-account as-such, mux tal-artist. Imma it should not be labeled verified artist. Għax għandek. X'taħseb li għandu jisir? AI. Just ikunem AI product. Imma dik ġejja jekk jiena bnidem onest ħanajt li AI, jekk jiena rrid nitnejjek bin-nies u ngħid li ledik alla jien għamilta. Fis-sens illum forsi l-AI għandu naqra signatures li tarfu. Jiena nemmen li sasa oħra mhux ħajkun hemm. Lejja, for sure. Sissa li ħadd issolva ngħidlek anke sal-ġimgħa d-dieħla. Sissa l ħaġa li nnotajt li taqta' li nifsi men diska, meta nisma' xi ħadd ikanta, ma tismax in-nifs, ma tismax qabel. Issa nafu x'inhu d-difett. Eżatt. U probabbli ħajkun ħabba fija xetta. Torti. Le. Imma qed nafdaw fuq l-onestà ta' xi ħadd li ma kienx honest in the first place. Ija. Issa qed tafda ħalli l-qassa mal-dar tiegħek fis-sens. Jien ġas nara vera nara bħala scam il-fatt li u anka għal-persuna il-ħaġa li da xorta hemm ċans li jekk jgħid li tipo this is AI generated music u l-artist u AI. Hemm xorta ċans li ikollu 2 million monthly listeners, which is fine. Taħseb? Imma jista' jkun li le. Qed niltaqa' ma' nies li. Imma jista' jkun li le. U jiena dik li nixtieq għall-inqasek ħajkollu 2 million. Għax da tipo, alright, għax qatt jgħid li huma AI, imma mbagħad hekk naqsu għax u kien onest. Tipo hemmhekk turi naqra iktar l-affarijiet kif qed jimxu wkoll. Nemmen jiena u fer għal min qed jappoġġja għal dal-artist ukoll. Għal min forsi qed joħroġ il-flus ukoll xejn għallu d-diska vera sabiħ għax id-diski mhumiex koroħ fis-sens
everything is super polished, tipo, I can't stand it, imma it's not a bad song, you wouldn't say it's a bad song. Iġifiri, u jien muħan ġudika l-ħadd bil-fatt li xaħat joġbu l-AI music, that's your taste. Da bħal mux ħan ġudika l-xaħat li jisma l-Taylor Swift kull-jum, jew l-Justin Bieber kull-jum. Tipo, Tipo, if you like that music, ek tamel xaħġa, jew tmislek xaħġa, that's great, that's for you, ma it's just not for me. Imma ma jfissirx li ħan trattak inqas jew tamel xaħġa ħażina jew hekk. Imma jien naħseb jien dak il-line biss li jekk qed tikkrea xi ħaġa artist li mhux it's a bot. Jien naħseb irid ikun hemm xi tip ta' label bħal ma hemm fuq YouTube, bħal ġalla ngħidha fuq il-porn. Anka fuq YouTube Julieta personalize your AI girlfriend. Azza, man, azza, man. I'm pretty sure the fact that it's out there, I'm pretty sure that people do it. Issa, jien ma naqbilx magħha, ma naqbel xejn magħha, naraħħa naqra. Whatever, I have my opinion about it, imma. Hemm livellar, jien rajt adverse li jgħidulek AI porn, imma jekk tista' tirreplaceja il-witch bil-ritratt tal-ex-girlfriend tiegħek. Rajta reklamata hekk. No, it's bad. Le. Fis-sens jiena lija ma sibx li qed tagħmel ħafna damage lilek innifsek hekk qed tagħmel perspettiva oħra. Eżempju, aħna bħalissa għadna kemm għamilna daqsxejn rebranding naqra refresh ta' l-assets ta' dal-podcast, is-sigla, il-logo, ċertu animations li huma 100% AI generated. 100%. Kieku ma kienx hemm għodda bl-AI li nista' nagħmilhom xejn. Il-proġett ma kienx jaffordja li nħallsu I know. An animator jew artist li għamela, ġifieri l-options kienu jew xejn jew kif inhi, ġifieri jiena naħseb ħafna mill-użu tal-AI mhuwiex ħajirreplaceja professionals. No. Jiena ma kontx ħanqom fuq 20,000 euro biex niffilmja s-sigla, no fucking way. Eżatt. Ġifieri jien naħseb li fil-mużika hija l-istess. Jekk eżempju xi ħadd ħajamel film, nagħmlu Hollywood budget film. Ma nimmaġinax li ħajjuża AI. Imma jekk għandek student. Ħajkun hemm forsi ta' xi affarijiet li imma jkun affarijiet żgħar bl-AI forsi. Imma jekk għandek student li qed jagħmel short film. Eżatt. Eżempju, aħna ġieli għamilna soundtrack ta' film. Eżatt. Jekk jiena qattajt 15 days fuqha, ma stax ngħidlu u hija 50 euro. Taf kif? Yep. Ġifieri jiena naħseb li l-maġġor parti tax-xogħol ħajħol AI huwa xogħol li jien qatt ma kont ħanieħdu in the first place. 100%. Taħseb li jekk ma jew taħseb li jkun hemm min vera. Jien personalment kont żewġ sitwazzjonijiet fejn kelli proġett li tipo just rid nibdih bażikament studio tipo biex nagħmel mixing u mastering u għamilt il-logo. U l-logo I generated it with AI. U meta ġej biex nagħmel l-album tiegħi, però there was no way I was going to generate the artwork with AI. Għax ma kienx dik li rrid nippreżenta dik tip ta' espressjoni. Jiġifieri jien naħseb it boils down to what you want imbagħad. Xi ħaġa li hija xi ħaġa autentika mux ħanipprova nuża kelli nħallas biex nagħmel l-artwork tal-album, jiġifieri nsellimlu minn hawn il-Giulino, ma nafx hekk ma tafuhx. Giulino, he's a master. He's a master. U jien toġobni dik il-ħaġa li pereżempju ma' Giulino il-mod kif dimna qedlu bl-idea, dejna we exchange the ideas u tipo anke l-fatt li bil-kemm qedlu affarijiet jiġi bidea li ngħid ma inti kont f'moħħi tipo dik il-human connection. Dik ma nsebix bl-AI, l-AI naraħ
għandu Alla liħ. La affarijiet li għamel tajbin imma qatt ma jkunu l-affarijiet li għandi f'moħħi. Le. I mean, da xi kultant tista' tiltaqa' ma' persuna li għandu Alla liħ ukoll. Le ġifieri. Ġifieri tista' tiltaqa' ma' bniedem li tgħid da x'all-element da ma jridx jaħdem għax irid itini xi ħaġa li nixtieq jiena, dax għandu idea u tipo jrid jitfa' xi ħaġa tiegħu. I mean, kull artist għandu jitfa' xi ħaġa tiegħu, ma irid ikun hemm hekk inti ġi artist fuq u xertu xi ħaġa kemm jista' jkun inti isbuħija bħal mużika pereżempju meta jiġi xi ħadd fuq jgħid li isma' tista' tiktib li dil ħaġa l dil ħaġa, is-sodisfatt tagħha li inti qed tneħħi naqra żgħira lilek innifsek mill-picture mill-istampa. U qed tipprova tara kif huma jixtiequ jisimgħuha dik il-ħaġa. Illi dik tkun qed tażalek partijiet differenti minn moħħok li ġellek tikber ukoll. Xort hemm it-timbru tiegħek għax minnek ħirġa il-ħaġa. N-nies iriduh it-timbru tiegħek għax għalulekx. Eżatt, diki. Imma m'hemm xejn jisbaħ li mbagħad turi l-prodott this is exactly what we wanted. Imma tipo jena dik li nara naqra perikoluża pereżempju mill-AI illi aħna qegħdin ngħixu f'żmien ukoll illi iktar ma tgħaddi żmien iktar qed insiru individwalisti. Tipo qed insiru iktar magħluqin minflok qegħdin niftħu nkunu iktar collaborative. Taħseb dik? Hija estra. Jien m'iniex ċert. Jiena pereżempju qabel bħala mużiċist jekk biex tikber bħala mużiċist kemm bħala artist ġifieri kemm b'mod tekniku anke kemm bħala networking. Qabel minflok tiddedika l-ħin minflok tiddedika l-ħin tintefa' fuq qudiem il-kamera u toqgħod tippostja ta' krea content, qabel kienet you get out of the house u tmur għal jam sessions. U tipo ġili tmur jam session jkun hemm mużiċisti tal-blieħ u dak il-ħin tgħid wow, tipo ġili tu constructive criticism ukoll. Imma qabel kienet you get out of the house and you go play and interact with people. Ma kienx hemm mod ieħor ukoll. Ma kienx hemm mod ieħor. U mhux qed ngħid li issa huwa ħażin, imma m'għadix daqshekk. M'għadix soċjali. M'għadix soċjali daqshekk. Qabel issa Albert kienet soċjali bil-fors. Jien pereżempju niftakar meta kelli 16 sena kienu ikun hemm daw il-jam sessions kull nhar ta' Thursday f'Raben pereżempju. U dak iż-żmien Instagram ma kienx ħaġa, għasbis kien jeżisti Instagram, jew hekk kien. Taħseb ma jistgħux jeżistu flimkien? F'liema sens. Jiġifieri. Mela jeżistu flimkien iva, mela. There should be a balance of both. Imma il-ħaġa li tant kemm saret iktar kemm hemm iktar recognition. Hemm iktar opportunitajiet fuq is-social media milli daqsi kieku qed tmur tagħmel il-jam sessions illum il-ġurnata. Allura l-artist ħajjed mela ntefa' hawnhekk niddedika aktar ħin nitfa' il-mużika fuq is-social media tindo u dal-affarijiet ħalli ikoll dak ir-recognition ħalli mbagħad inkun nista' ndoq man-nies tipo. Mbagħad ma taħsibx li jiġri jew nturja jew whatever. Li jiġri bħalma mill-tinti li l-album tiegħek qisu reazzjoni għal dil ħaġa jiena kattu inti provajt tinkludi ħafna nies, provajt tagħmel mashup ta' ħafna idejat, ma taħsibx li arġej li biex nipprova nifmek? Mela, peress li llum bħala artist biex inti tippromovi lilek innifsek qed tgħid li hija inti u social media, m'għandekx dak l-aspett soċjali. Saret iktar diffiċli. Ma meta inti eżempju l-album tiegħek għandek ħafna collaborations, għandek ġifieri isa kważi reazzjoni għal dil ħaġa, rid tagħmel xi ħaġa biex. Eżatt. Ma taħsibx li ħafna nies ħajamluha dik ħajdu li bax idwejja għandi minn waħed hija wasl. Ija, le, jagħmluha żgur. Però m'hemmx issa jista' jkun għax għexta. Però pereżempju jien hekk nibda ngħid meta f'Raben sfortunatament għalaq.
jiddispjaċini għall-istudenti tiegħi għax kieku kien ikollhom post fejn jkunu jistgħu doqqu ma' mużiċisti tajbin għax kien ikun hemm mużiċisti tajbin f'Raben. Kunarta Thursday fej għandhom l-opportunità li jistgħu morru jdoqqu jesperimentaw ma' mużiċisti huma ħafna ħjar minnhom. Tipo jiena dik għexta u naf il-ġit li għamnitli bħala artist. Issa dak iż-żmien. Mawx mod kif ġibu għalura jew? Saret diffiċli għax irid ikun hemm xi miġnun bħal persuna li kien fetaħ f'Raben u ma tantx għadna insibu daw l-imġienen li jiftu daw il-postijiet u jagħmlu daw it-tip ta' affarijiet. Nixtieq insibu iktar imġienen. Appella l-imġienen. Appella l-imġienen. Fis-sens imġienen għax tipo ma kinux jagħmlu revenue dal-affarijiet. It was quite tough. Pjuttost kienu jitilfu. Għalhekk imġienen. Imma kienet xi ħaġa vera. Mela appella l-imġienen li jafu li huma businessman. Businessman imġienen. U Malta wkoll aħna naqra żgħar ukoll, ġifier pereżempju jiena għalhekk inkun ħafna Londra pereżempju jkun hemm daw il-jam sessions. U tipo minnhom fej stajt nin-networkja u minnhom fej mbagħad bdejt indoq ma' artisti minn hemmhekk ukoll. Ġifieri teżisti għadha l-ħaġa u Malta ma tantx għadha. Ikun hemm jam sessions imma ma tantx qed ikun hemm jam sessions li huma organizzati, let's say that. Imma dak iż-żmien tipo li għextjena meta kelli 15 sena, 16 sena, il-fatt li ma kien hemmx dak is-social media u dak il-pressure, il-ħaġa mhux għax-social media jew il-pressure. Il-fatt li ma kien hemmx dak il-pressure, l-unika pressure li kelli jiena li alright għandi rehearsal għada mal-band tiegħi u rrid imur hemmhekk preparat u ħanamlu album tipo u rridu nkunu preparati, we have to know what we're doing u ħammorru it-Temple Studios u tipo ħanamlu album hemmhekk u everything is serious tipo. Imma il-bqija tipo dik l-unika ħaġa li kien hemm bħala pressure, which was great. Il-bqija ħinkollu nipprattika u meta niġi bordu ma kien hemmx dak il-pressure ta' social media, kont nintefa' fl-istudio ta' ommi u nikteb u tipo ħinkollu nipprattika nikteb. Infatti naħseb dak l-isbaħ żmien bħala żvilupp bħala artist. Għax ma kien hemmx dak il-pressure li tkun konsistenti fuq is-social media, li ħin kollu tipo tittipromovi li l-ek innifsek u għek le tipo ħatibda tara il-views nizlin. Il-konsistenza tibda nizla. Dak iż-żmien, that's all there was. Illi ma ngħidx illi hija tajba sal-aħħar lanqas għax il-fatt mbagħad illi nħolqod ta' social media mingħajra jien ma stajtx inġib artista bħal Vari Ġaxri li ġibtaw Malta li kollabora ma' Herbie Hancock, Jacob Collier, artisti li huma vera kbar, tipo Jacob Collier huwa artist li huwa signed mal-label ta' Quincy Jones. Quincy Jones huwa l-persuna li kien jħossib il-Michael Jackson tipo. Ġifieri this is all through social media. Ġifieri fl-istess ħin grat li teżisti għax mingħajra ma stajtx inġib ċertu kuntatti ukoll. Pero hemm dak il-pressure, Naħseb mhux għall-mużiċisti biss, għall-arti biss, imma għal kulħadd naħseb jiena. Għax anke restorant illum il-ġurnata jekk ħatiftaħ restorant jekk m'għandekx social media presence, I mean sofrito case in point. Tipo man, the food was a toast for crying out loud, man. Imma he made revenue through. It's crazy. Imma tipo jekk illum il-ġurnata jekk xi ħadd ħajiftaħ restaurant mhijiex bħal qabel, għandu l-pressure li ħares kulħadd jagħmel bħalhom ma jiġifieri wkoll. Oh le. Jien li qed nipprova ngħidu tipo anke restorant li huwa vera tajjeb mingħajr is-social media llum il-ġurnata naqa' diffiċli biex iġġib in-nies. Issa hawn min jgħidlek le jien qed inkun autentiku,
jien għandi restorant tajb, ma rridx nifoka fuq dawn l-affarijiet u xorta jġib in-nies, ġifieri. Jiena ħankun onest, jiena naħseb li u props to them, il-livell ta' l-ikel dal-aħħar waqa' ħafna u l-ftit restaurants li vera ħadd pjaċir bihom kienu restaurants li qatt ma fucking smajt bihom. U m'għandhomx jiġifieri għandhom il-Facebook page għax bil-fors. Għal xiex waqgħu imma għax noħloq problema kbira ma Mistoqsija forsi. Għala jarrestawni. Mistoqsija forsi teknika ħafna. Okay. Mela, nerġgħu mmorru fuq l-AI. Inti l-AI biex joħloqlok biċċa mużika, melodija, whatever, dan irid jiġi invertitkom strenjat fuq materjal li ġej jeżisti. Yes. Jiġifieri sa ċertu punt l-AI kull met jagħmel qed jaqqat jigsaw puzzle mill-materjal li jsib. Eżatt. Dik fiha nfisha tara bħala ixu li da qisu kull met jagħmel qed jisraq laqwa guitar solos, jisraq laqwa... Ma ngħidx li qed jisraq għax hemm mużiċisti bħal wieħed li jismu Jordan Rudess, li huwa pjanista Dream Theater għaminu akkani, li he's helping the AI. He's helping. U lilu nifmu għal xi xatt jagħmilha għax he's a geek, he's a technology geek, he's a scientist u tipo so affarijiet bħal AI għalih jaffaxxinawh ħafna tipo u li jista' jkun kapaċi jitrenja taħseb ħalu għalih hija xi ħaġa affaxxinanti, ġifieri fiż-żarbun tiegħu li huwa geek ta' teknoloġija u dal-affarijiet nista' nifhem kemm hija xi ħaġa fan għalih u xi ħaġa tal-bliħ. Jiġifieri hemm artisti li qegħdin actually jgħinu l-AI, jiġifieri intenzjonalment. Indirettament kulħadd qed jgħin. Imma fil-verità kulħadd da bħal informazzjoni li inti qed tagħti in anything, tipo you're giving it, you're feeding the beast. So il-ħaġa hija di għax fl-istess ħin da hemm ħafna nies bħal producers li jaqbdu per eżempju sample ta' xi ħadd. Tipo jaqbdu biċċa technically misruq amma qabdu dik il-biċċa iċċopjawha u għamlu xi tip ta' diska minna li ilha ssir per eżempju Nas. You know Nas tipo waħda mill-favoriti tiegħi. The World Is Yours. Il-hip hop. And that's why I love hip hop as well. There is a lot of creativity as well in that to sample something. Xorta taffaxxina, xorta naraħħa kreattiva. Ħafna speċjalment kultant ikun hemm diski inti minn li jkun hemm sample wieħed ma jkun hemm fucking 30. Eżatt, mela. Ekku. Jiġifieri kważi iktar diffiċli milli toħloq il-beat tiegħek kważi. 100%. Għax imbagħad peress li inti qed tieħu wkoll diski differenti, hemm mixes differenti, frekwenzi differenti, so it's even harder to collage everything. Però fuq il-mistoqsija li saqsejtni inti kienet arġa fakkarni. Jekk peress li da il-modell qed jitrenja fuq il-mużika ta' artisti li għamlu fucking ħajjithom jissawtu għal-arti. Imma il-ħaġa ma naraħħiex problema dik għax l-istess ħin tipo jien bħal artist meta niġi biex nitgħallem xorta qiegħed nitgħallem diski ta' ħadd ieħor u nieħu l-idejat tagħhom u mbagħad tipo nagħmelhom tiegħi u minn dejjem hekk kienet. Dak huwa l-fundament tal-jazz fl-aħħar mill-aħħar. U tal-mużika in ġenerali jiena ġifieri anke kien pop artist u doq il-gitarra. Whatever, it could be anything. Music in general naħseb the best way to learn is actually learning from others and copying others in a way. Mbagħad taqbad l-affarijiet għax il-ħaġa you're copying others imma kulħadd individwalment għandu taste. Jiġifieri jista' jkun jien u kitarristi ieħor qegħdin nisimgħu l-istess ħaġa. Nitalmu eżatt imma jien toġobni dik is-section u toġbu xi ħaġa oħra, qed tifhem, u jkun qed jisma' xi ħaġa differenti. Jiġifieri
il-fatt li l-AI qed tieħu dak ix-xogħol ta' ħaddieħor li xi ħadd ilu jaħdem, it's been like that, I think, forever, xorta. Da bħal inti, per eżempju, tkun bdejt mix-xejn fil-ħajja, ma jkollokx familja li tipo tkun b'saħħitha finanzjalment, tkun waħdek, tkun fqir, inti bnejt l-imperu tiegħek waħdek, u tipo xtrajt post u jgħet comfortable u tipo mbagħad meta ġib it-tfal mhux ħajbatu minn dik il-ħaġa li batejt inti ħdimt ħafna għandhom isibu. Hopefully, eżatt. Hopefully, hawn minn hekk hawn min mhux hekk. Jiġifieri ma naraħx ħaġa ħażina, li bniedem m'għandux għalfejn dejjem ta' naħseb ġifieri m'għandux għalfejn dejjem jgħaddi mill-istruggles. Assolutament. Why should you struggle? Anzi, dik ħaġa li ddejjaqni li naraf mhux fil-mużika biss f'kollox, to be honest. La jiena batejt biex wasalt fej wasalt. Ma jfissirx. Jekk inti ma tbatejx, jiġifieri ma tapprezzax li m'għandux x'aqsam fucking xejn. Le, ma naqbilx magħha dik. Dik tiġi mill-karattru tal-bniedem. Ma m'għandekx għalfejn biex. Eżatt, dik tiġi mill-karattru tal-bniedem. Tiġi mill-karattru tal-bniedem, tifhem? Il-bniedem tapprezza jew. Ja, il-ħaġa li il-selfishness u l-greediness jeżisti f'kulħadd għax aħna umani, ħana nitwildu b'daw l-affarijiet. Jiġifieri b'xi mod jew ieħor dejjem ħanamlu dak li żball li naraw xi ħaġa jew nagħmlu xi ħaġa minn dik il-lenti mingħajr ma rridu. Mbagħad il-karattru tal-bniedem huwa kemm huwa lest li jara li qed jagħmilha minn dik il-lenti. Umbat, dik l-isbuħija li tipo bniedem jgħid actually hija istra qed inkun agridi hawnhekk tipo. Li dik ma naħsibx li għandek bżonn dbati biex tasal għalija dik il-ħaġa. Għal min ibati forsi jifhimhom iktar forsi l-affarijiet iktar quick. Imma mhux it's not always the case. Mhux neċessarjament. Għax hawn min ibati u jispiċċa tipo kriminal u murderer. Jew tkun Jew whatever, tipo minn flok. Issa jiena da l-aħħar biċċa nikkonkludu. Naħseb daqsxejn argument ta' ipokrazija ta' minnaħa tiegħi. Aħna l-istudio ma nużaw xejn AI. Anzi, l-aħħar productions li għamilna insistejna li kollox għandu jkun ta' veru, eżempju, kellna strings huma strings vera, drummer huwa drummer veru. Imma jiena pro AI 100%. Imma b'mod egoistiku wkoll. Okay. Jiena naħseb li jekk jiena ma nużax AI, inħoss li long term għandi edge fuq ħadd ieħor. Għax ħajkolli xi ħaġa iktar faċli naħseb jiena ikolli xi ħaġa autentika. Fimtek, yes. Mill-competition tiegħi. Jiena di dejjem nemmena x'ħaj jiġri jekk ma jinqallek xi ħaġa fis-sens is-server tal-AI jieqaf. Ma nafx hekk tiġi possibbli li tipo it's always safeguarded, tipo jekk inti fil-mużika tiġri ħafna di formats li kienu jeżistu llum m'għadhomx jeżistu, fis-sens qabel kien hawn late track jew il-mini disc. Eżatt. U inti għamilt backup fucking mini disc. Eżatt. Just li Ankalop jekk jaqas Steam server, eżempju. Eżatt. Yeah, it's very possible. U llum kollox subscription based xejn mu fucking tiegħek. Eżatt. That's it. Jekk eżempju. X'għad tagħmel mingħajrhom? Għandi subscription tal-Adobe jiena. Issa jekk da jkollhom xi fuck fis-server, nara fucking irid naħdem bil-forsi. Jibda jgħid li l-ID tiegħek mhux authentic jew whatever, mhux nerdaw fis-server. Eżatt. U ġrat il-xaħat li kellu jabgradja kollox u ma nafx kemm il-flus nefaq ġo studio. Għax kellu l-affarijiet naqra antiki u biex kellu jabgradja kollox. It was whatever. Imma jiena dik l-insaqsi li tipo jekk ħat ispiċċa tuża l-AI u mbattejt man, this is too great, I'm gonna keep using this because this is great. Ħajjiġi minn fej ħajinqala xi ħaġa. X'ħajjiġri jekk inti mbagħad ix-xogħol qed jiddependi minn fuq l-AI tiegħek. Tipo jaqa' server tal-AI x'ħajjiġri jew nkella jiġi vera expensive għall-eżempju tibda tħallas għalih.
ma nafux, jista' jkun qatt ma ħajkun il-każ ta'. Jiena eventwalment naħseb kollox hekk ġej. AI servizzi bli kollha subscription based ħajkunu. Jiena hekk jgħidu fuq Facebook imma qatt ma ġrat għax kreaw LEDs. Mhux hekk li Which was a very... Il-ġimgħa l-oħra għadhom kemm għamlu software ġdid tal-karozzi Tesla, l-autopilot issa subscription. Inti tixtri l-karozza. Ma biex tuża l-full features tagħha titħallas monthly fee. Wow, man. U n-nies fucking joqogħdu, man. Yeah, nis joqogħdu, man. Yeah, I know. Leħe, ma dina dik il-ħaġa tiegħi tipo when it comes to art, I would never use AI. When I say art, I mean music. Meta niġi biex nikteb, meta niġi biex nimmixja, nimmasterja. Mhux arti għax nibda ngħid imma meta fucking l-accountant. Ħajġi AI u nifranka spiża ta' Ġesu Kristo. Mhux tannejk. Yes, nħossna qara l-accountants għax Sissa dom għaddejjem saħħithom. Iva, I mean, the thing is, l-AI, jiena li naqra ta' dak hija li ħafna minn nies vera joħduh bis-serjetà l-AI, ġifieri anything that AI will throw at you, jemnuha. U kemm il-darba, pereżempju nagħmel xi math equation u dal-affarijiet jkun actually jiena jekk nagħmel xi ħaġa dejjem nipprova niċċekkja jiena bil-calculator jew nkella insaqsi hekk mhux maths tkun xi ħaġa oħra nsaqsi immur fuq forums u dal-affarijiet u most of the time he would be right, ChatGPT, imma kemm il-darba li kieku għadu ma ġiex dak l-istat li huwa perfett. It's a question of time ukoll. Eżatt, għadu ma ġiex perfett, jiġi dak iż-żmien. Però tipo ma nafx, jiena mhux minix lest li nafda kollox l-AI biex meta niġi mbagħad biex jippreżenta kollox il-gvern ikun ħadli xi żball. U l-żball ikun tiegħi mbagħad. Tipo, preferi accountant jaf x'qed jagħmel jista' jktik il-pariri u dal-affarijiet u hekk. Għalkemm, again, dak kif konna qegħdin ngħidu 3 sekondi ilu. Jista' jiġi żmien li AI jkun perfett u jista' jibda jagħmellek kollox hu, jibgħat kollox hu. L-aħħar mistoqsija. F'dal podcast niddiskutu ħafna. Ġejjem jgħidulna għax l-AI perikolus u dejjem iġibu x-xenarju ta' Terminator. L-AI jara l-uman bħala isma' dan qed iżommni lura irdu. Aha. Tara hekk inti bħala tafal xi xleq. Is it a symbiotic relationship jew ħataqbiżlu l-ostja jinduna li aħna egoisti maħmuġin u jgħid men. To be fair, why not? Aħjar, ħanejlek għax ma nafx xi kultant men, id-dinja vera I mean, li kuku ma noqgħodx fil-bubble tiegħi vera niġġenna għax id-dinja wow kif saret. L-uman rajtu vera sfrotta d-dinja. Imma anyways. Ma tantx naraħħa dik għax jiena għandi ħabib tiegħi jaħdem li jżomm is-server tal-AI u vera ma nifhem xejn fiha ma da anka jaf kemm tipo mistoqsija kemm tieħu elettriku u kemm tieħu dawl u enerġija, sorry. Dik waħda mill-issues li AI is very power hungry u biex inkabru l-infrastruttura tal-AI tagħna rridu niġġeneraw ħafna iktar enerġija, forsi. Eżatt. Iktar pollution. Eżatt, jiena f'qajt moħħi ġifieri mistoqsija li saqsi inti waħda kemm trid enerġija biex tiġġenera enerġija f'qajt moħħi. Insejt x'inhu n-number mhux ħanejdu ma nafx insejt ma rridx inkun. Li huwa maħsub li l-grid tal-elettriku tagħna biex nżommu l-istess pass tittirdoppja within 10 years. Eżatt. Major. I mean, ma nafx il-ħaġa li sissa l-uman għadu in control, ġifieri da jekk l-AI tiġi li tagħmel xi ħaġa se switch off a button and you can switch off the server. Qed tifhem x'għatejt. Tipo għam il-kontroll. Fix-xener ta' Terminator jirnexxielu jagħmel backups tiegħu offline. You never know, man. Ma nafx, I mean. Jintaf kif nara għatrajtu l-film Her, Her. Naħseb iva stra. Ta' Joaquin Phoenix. Naħseb, għandi image ta' robot ta' mara.
U dawk kien operating system ġdida bl-AI. Tant kienet intelligenti li kien hemm ħafna nies anke they fall in love with it u isuha bħala l-partner il-partner rajtu dak u eżatt rajtu. L-AI meta tiltaqa' ma' oħra tinduna kemm l-uman huwa fucking eżatt tibda u tażel li tqatta' ħajjita u tabbanda xejn l-AI jitlaq. Issa. Jien dak nara kieku l-AI jiġi konxu dak ix-xeneru mhux li jeqredna li jgħid u nagħmel fattija. Il-ħaġa it's very hard to tell għax da m'għandhomx bżonn jieħdu nifs, isuqu karozzi, taf kif daw jistgħu jgħixu. Jiena dik anke meta ħarġet l-electric cars, dik xi ħaġa oħra li qed tistra ħajkun hemm iktar kontroll bl-electric cars għax u di ġietni f'moħħi li ħajkun hemm problema waqt li kont qed tinsuq kont qed Budapest qed tinsuq l-electric scooter u ċertu postijiet hemm ċertu zones tintefa' għax mhux suppost is-suq f'dik iż-żone. Mbagħad illallu men x'intelligenza, mbagħad bdejt ngħid ma di tista' ssir bil-karozzi wkoll. Tipo jkun hemm ċertu zones illi il-karozza fil-fatt jidher li jekk inti tixtri karozza electric, eżempju semmejna Tesla u man Tesla u ma tagħmilx il-payments. Just ma tistax tixgħala. Man. Le. It is a bit scary, fil-verità. It is a bit scary. Jien naħseb in-nies għadhom f'din id-dinja ta' ħadd ma jaffejlu dik il-verità. Fis-sens it can go both ways, nara jena. Jiena ngħid imma għax ma nafx hekk maħniex daqshekk ignoranti li nħallu l-AI actually teqridna ma nafx. Jien ma nemminx li l-AI huwa konxju, jew almenu m'għandux mhuwiex konxju bħal maħna konxji aħna. It's a different kind of consciousness. For sure. Però jekk l-AI vera jimprovja li l-nifsu li jagħmel xi forma ta' min jaf, sens. Jena rajt video ta' robot jitkellem. Robot jitkellem jgħid kemm nixtieq li tipo nibda nħoss inkun naf xi ġifieri mħabba. Robot jgħid hekk. It creep me out a bit. Jena naħseb li kieku għandu consciousness u intelligenza il-fatt li tisaqsija diġà qed jesplora. Għax inti ma tistax ma tkunx fis-sens. Dak jekk inti ma tafx x'inhi l-imħabba ma tikkwestjonjahiex. Yeah. Jekk qed tikkwestjonja, mela għandek glimpse tagħha żgur. I wouldn't say so ta' mbagħad għax it could be just words mbagħad. Għalih hiwa. Għalih. Jiġifieri jiena nemmen just words generated. Ebda robot ma ħajsaqsija dik jew għandu jew m'għandux. Il-fatt li qed jistaqsija fis-sens qed tista' nikkontradixxi lil nifsi ta' ġifieri tista' tkun ġast kif trenjat forsi dat ara xeba novels dal-ostjaj u jgħid dal-imħabba mela. Just imma mbagħad m'għandux il-kimiki li għandu aħna. So ma jistax jiġġenera dawk il-butterflies, dawk l-emozzjonijiet, l-ansjetà. Sissa kollox somma komplikata. That's what it is. Sissa. Jiena naqra xettiku illi actually jiġi f'punt illi jifforma daw l-affarijiet. Lejn xettiku ħafna. Jien naħseb l-arkitettura ta' kif jaħdem CPU l-lum ma tippermettix. U għalhekk ngħid illi ma naħsibx illi da jgħid dal-uman da x'inhu tipo ħada ħana irdu. Għax m'għandux dik l-emozzjoni, m'għandux dik il-kimika. Jiena iktar ngħid illi forsi bniedem juża biex jeqret id-dinja rather than it self. Għax għat muħatik ma nafx menek mux ħajġi xi wieħed ġenju men u b'xi mod ħajitfa il-kimiki li għandna ħna b'xi mod. Għax di anka reċentament smajt men li minn għalija Sweden jew Switzerland min ix-xert waħda minnhom illi issa tista' tħallas qabel ma tmut illi jifriżawk jifriżawlek il-body temperature għal ċertu temperatura u jippreservawlek il-moħħ bażikament u dak il-moħħ jaqbduh
ilhom jippruvaw jagħmlu xi ħaġa simili ta' ma sissa sa fejna fjena. Suppost bdiet. Anka ilhom xi 20 sena bħala esperimenti, ġifieri, imma sissa qatt ma rnexxilhom jiffriżaw fit-tul biżejjed li ma jiddeterjorax. Huma qegħdin jgħidu lil moħħ jiffriżaw u dak il-moħħ imbagħad dik il-memorja jitfawwa ġo robot. Ġifieri da r-robot qed jaħdem bil-memorja tiegħek. Jaj, ma zobbi. Emmek fej jisi nibda ngħid emmek x'ħajġri mbagħad jekk di vera ħajamlu għad il-ħaġa. Imma jien smajt li diġà hemm nies qegħdin iħallsu biex jippreservaw moħħhom ħalli mbagħad eventwalment tipo meta jsibu dik it-teknoloġija mbagħad iqumu jsibhom lilhom nfufhom ġo robot. At least their memory. Ġifieri huma għadhom ħajjin technically ġo robot. Min jaf. Nal-qowaw. Thank you, Kyle. Thank you lilek tal-istedina u proset ta' kollox, insomma, tal-produzzjonijiet kollha li tagħmlu. Grazzi.